L-MUT esprimiet id tagħha fat li l-gvenna biktar min 7 miljun euro in-nefqat jaw fil-edukazzjoni. Il-President tal-Union Kevin Bonello batitra l-Ministru Dolores Cristina fejn esprima ruħu sorpriż bid-deċizjoni wara li l-istess Ministru iktar kmini din s-sena kienet id-dikjarat l għall edukazzjoni ma kienet certint miss. Fil-Parlament iżda fil-jem li Dolores Cristina ħabret l-Gvern sejna il-Budget allokat l qasam edukattiv biktar minn 7 miljoni u 600.000 euro. Da wara l-Gvern ħabbartna ista 8.5 miljoni euro fil-qasam tas saħħa u miljon u erba euro oħra fl oqsma relatati mal familja u l-persuni vulnerabli. Fl-opinjoni tal-MUT, it-naqis fin nefqa fl edukazzjoni jista kollum impatt ħażin fuq il-professjonisti fil-qasam u fuq il-futur ta' pajizna fi zmin ġej. Iktar u iktar meta jiftakar illi dan it-naqis jaffetwa istituzzjoni bħal l-Universita, l-ITS u l emkast Fl-itra tagħha l-MUT talbet lil Dolores Kristina biex kemm jista' jkun malajr tintervjeni bilha li d-deċiżjoni dwar it-naqqis fil-fondi tiġi reveduta. Kopja tal-ittra nbatet ukoll il-Prim Ministru u lill-Ministru Tonjo Fenek.